B'investiment ta' 40,000 euro mill-Kunsill Lokali tal-Fgura ġie riġenerat il-ġnien ta' Pjazza Patri Redent Gawċi fil-Fgura. L-interventi li saru f'dan il-ġnien jinkludu xogħol ta' tisbieħ, tpoġġija ta' bankijiet u tapit tal-lakstu fost xogħol ieħor ta' rinnovazzjoni. Is-Sindku tal-Fgura Pier Dalli spjega kif wara żmien fejn dan l-ispazju pubbliku kien abbandonat u li għalhekk ir-residenti tal-Fgura ma kinux ifittxu li jagħmlu użu minnu, illum il-Kunsill Lokali qed jara kif anke bl-għajnuna tal-Pulizija ikun hemm is-sigurtà neċessarja biex in-nies tal-lokalità jagħmlu użu minnu. Issa aħna qed inġibu s-sikurtà lejn il-bandi fis-sens li għamilna CCTV cameras ġodda għandna l-community police qegħdin jiffrekwentaw ukoll biex nerġgħu nġibu dik il-fiduċja tan-nies residenti tal-Fgura fil-bandi fl-istess ħin tibdew intuhom opportunità biex jaraw l-iżvilupp minn dak iż-żmien għallum il-ġurnata. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Aron Farrugia faħħar din l-inizjattiva mill-Kunsill Lokali u stqar kif spazji bħal dawn ikomplu jħaddru ż-żoni urbani f'pajjiżna. Ambjent Malta wkoll tat is-sem tagħha f'dan il-proġett billi ħawlet 200 siġra warbu xell u ħeġġeġ ukoll il-Kunsill Lokali sabiex ikomplu jikkunsidraw aktar proġetti ħodor fil-komunità. Fil-fatt Aron Farrugia qal wara li s-sena li għaddiet ħawlu rekord ta' siġar minn Ambjent Malta, din is-sena mistennija jkomplu dan ir-ritmu hekk kif diġà tħawlu 10,000 siġra fl-2021. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera innota kif permezz ta' proġetti bħal dawn il-gvernijiet lokali qed jieħdu rwol kruċjali sabiex tkun adottata sistema ta' urbanizzazzjoni ħadra fil-lokalitajiet tagħna.